iqaf iċċaqla. Għadni, nitriħet, werwer. Biex? O, dal-leħlom, kol ma kera, ma xmar il-le jikra kelli tal-biza. Lom, ma jarġajt. Le, mux da sekkera, mux da sekkera. Ma ħlomt, il-dar, daħlet li urdina. U kif nirfisa, bdiet tiġi faxru oħra. U nerġa' nirfisa, nerġa' nġu faxru oħra, id-dar intlit li urdina. Ta' fej, bħajt nirfisa, jek bħedem jinfetħu. Ha, ara naqra. Il-mistoqsija tal-lu. Int profeta kun ġej. Id-dar, u l-urdina. Dik il-urdina vera kera, eh? Fimni ma tiċċajtax pa l-urdina, ent, eh? Taf xin il-mistoqsija tal-lum? Kien hemm xi ħadd staqsina. Sejjer f'dar ġdida. Għandu jilqala permezz ta' pest control. Dak int ħlomta għax peress li morġu dar ġdida għandek tilqala permezz ta' pest control. Għal Joseph and the technical air dream code, intiġu kien ħon veru. Sajjina, ħammu mill-mistoqsija b'kollox? U semmu l-istaqsija lill-arma. Ara kif taqsam biha dik? Kbira tiġi, eh? Arnold, il-tqajna hawnhekk għax kien hemm wieħed l-istaqsina. Jekk dar ġdida għandek x'tilqala bil-pest control u jekk iva x'tip ta' pest control għandek tilqala biha. Però jiena ma nifhimx u għalhekk ġibtlilek. Tista' tgħidilna naqra? Mela, kull proprjetà għandha bżonn li tilqala minn aspett ta' pest control. Ir-raġuni hija li speċjalment qed tagħmel dar ġdida dejjem qed tistenna li waqt il-proċess li qed tirranġaħħa sa jitlu annimali li ħajbejtu u sa jużawha bħala dar ġdida, però anka dar li ġest qed jinbidel l-owner xorta hemm ċans kbir, dejjem hemm ċans li se jitlu speċi li ħajprovaw jospitaw dik id-dar għall-opportunità tagħhom. Sewa, issa minn kull dar għandek bżonn trattamenti differenti jiddependi għall-ispeċi li inti qed tittargetja. Qabel semmejt li xinkolna t-niskelmu jien u int, il-lokalità tagħmel differenza. Xiġifieri, ma jekk inkun jien inkun noqgħod innaxxar eżempju, jew xi ħadd ieħor ikun joqgħod Santa Lucija, ħadd tagħmel differenza daqshekk? Tagħmel differenza kbira għax filwaqt li hemm speċi li huma kosmopolitani, jiġifieri issibhom kullum kien, hemm speċi oħra li huma speċifiċi għaż-żoni. Sawa, biex nagħtu eżempju, il-wirdin l-aħmar issibu kważi kullum kien, speċjalment postijiet kostali. Filwaqt li it-termites dak li jgħidu n-nemel abjad li jkolli njam, dak huwa speċjalizzat f'ċertu żoni. Però fejn hemm dawk iż-żoni impossibbli teħles minnu li jiġifieri tevitaħ. Jiġifieri ħafna drabi ma jkunx ġodda tiegħek biss imma jkun ġodda iż-żona. Allura inti titratta l-post biex tipproteġi l-proprjetà tiegħek. U kemm isejf din il-biċċa ta' xogħol? Illum il-ġurnata il-kimiċi huma kollha approvati minn l-Ewropa u minn mill-postijiet fejn ħajġu applikati. Huma qed jagħmilhom professjonali huma safe bi-standard li ma jaffettwawx il-persuna li qed jgħix hemmhekk jew persuni jew il-pets tagħhom u jkunu speċjalizzati għall-ispeċi li huma targetjati li jikkontrollaw. U kull kemm trid isir ma għandek xi data partikolari li tgħid? Mela, il-pest management TTC jiddependi għax x'qed tittargetjah. Sewa, pest management ġenerali ħafna drabi għandek kut leċu. Għandek speċi oħra li huma speċifiċi biex nagħti eżempju termites dawk jridu jsiru kull siċċu. U mbagħad ikollok affarijiet oħra li madarba darb tiegħek ħafna darba tista' tikkontrollahom, pereżempju l-invażjoni ta' ħamiem li jrid isir struttura manwali mhux kemikali. Jiddependi ħafna mill-ispeċi, għal Malta għandna fuq 270 speċi li nistgħu nikklassifikawhom bħala pests. Allura dawk kollha jridu jiġu kejterjati differenti u għalhekk xi ħadd professjonali jrid jagħmilhom mhux kif ġiġi. U kullum kien tista' ssir? Kullum kien tista' ssir, importanti ssir minn xi ħadd professjonali li jaf għallim speċi qiegħed jittargetja u fejn qed jaħdem. Ma tistax titratta post li huwa b'adulti biss jew bit-tfal jew bil-pets l-istess, filwaqt l-istess ma tistax tqabbel dar ma sptar. Irid ikun il-kimika jew il-prodott jew l-oġġett manwali irid ikun safe biżejjed li jittargetja l-ispeċi speċifika però fl-istess ħin ma jaffettwax il-host in-nies jew il-persuni li qegħdin jgħixu hemmhekk. Jiġifieri jekk inti bħali u titwerwer mill-ispeċi li jistgħu jkunu qegħdin iduru madwarna li jistgħu jagħmlu danni, l-aħjar ħaġa li tista' tagħmel u li ċempel lil xi ħadd li jifhem u minn hemmhekk tibda l-pest control.